Id-drittijiet tal-annimali mhumiex importanti għall-Ministru tal-Agrikultura is-sajd u d-drittijiet tal-annimali, dan għaliex id-drittijiet tal-annimali huma l-inqas mill-prijoritajiet tiegħu. Dan intqal mill-Laqda Animal Garden Sanctuary f'petizzjoni li ppubblikaw sabiex jinfetaħ mill-ġdid l-isptar tal-annimali li jkun jopera kuljum il-ħin kollu. F'din il-petizzjoni huma jagħmlu appelli l-Gvern sabiex jerġa' jinfetaħ l-isptar tal-annimali li kien fetaħ Gvern Nazzjonalista. Dan l-appell urġenti qed isir minħabba li diversi persuni li qed ikollhom bżonn kura urġenti għall-annimali domestiċi tagħhom mhumiex qed isibu veterinarju mal-lejl fil-weekends u fil-festi pubbliċi u kawża ta' dan ġie li qed jitilfu l-pets tagħhom. L-Laqda tinsisti li l-annimali domestiċi mhumiex biss annimali, iżda huma membri eżiż tal-familji tagħna u li jistħoq ilhom empatija, kura u rispett. Din is-sitwazzjoni turi l-abbandun li ħalla l-Ministru Refalo fejn tidħol is-saħħa tal-annimali. Kif minkejja diversi appelli li saru minn familji li tilfu l-pets tagħhom kawża tan-nuqqas ta' sptar tal-annimali u njora kull talba li għamlu. L-isptar kien ingħalaq fl-2023 wara l-numru ta' magni sofri ħsarat estensivi minħabba l-qtuħ fil-provvista tad-dawl. Suppost l-isptar kellu jerġa' jinfetaħ is-sena li għaddiet u kien se jservi wkoll bħala campus għall-istudenti li qed jistudjaw biex isiru veterinari. Iżda r-raġunijiet mhux magħrufa m'hemmx data fissa meta se jerġa' jinfetaħ l-isptar.